Senjuri, mill-ġdid nilqakom għal-programm Ribna qegħdin nintaqgħu mit-tnejn sal-ġimgħa fis-7:15 ta' filgħaxija. Eżattament ftit minuti qabel l-aħbarijiet nisilqulkom 3 minuti kollox biex intom li qed issegwuna nkunu nistgħu naġġornawkom dwar dak li jkun għaddej dwar ġrajiet kurrenti. Imbagħad min-naħa tagħkom permezz ta' l-informazzjoni li qegħdin ngħaddulkom tkunu tistgħu tarblu u taslu għal-ġudizzju tagħkom. Illum ser nkun qegħdin nitkellmu dwar sosten ieħor partikolari, sosten li Gvern Laburista mill-2013 il hawn dejjem ra kif kull sfida illi wieħed qiegħed jaffaċċja il-Gvern Laburista jkun ta' sostenn u ta' għajnuna. Illum ser nkun qegħdin nitkellmu dwar l-għajnuna li jingħataw l-anzjani tagħna, però mhux l-anzjani biss, anke dawk il-persuni li għandhom karta tal-identità speċjali. Ħanaraw x'ħejja għalina Nowlin u mbagħad inkunu nistgħu mill-ġdid nikkonkludu flimkien. Insegwu. Kont taf li l-Gvern jipprovdi ħafna għajnuniet lill-anzjani jew lil dawk li għandhom bżonn għax għandhom karta tal-identità speċjali biex ikollhom għajnuniet id-dar. Kont taf li hawn is-servizz ta' Home Help. L-għan tas-servizz tal-Home Help huwa li jagħti support lil min għandu bżonn sabiex jgħix ħajja indipendenti fil-komunità. Min huwa eliġibbli għal dan is-servizz? Għandek persuni li għajxu weħidhom jew flimkien ma' anzjani oħra li għandhom minn 65 sena il fuq, jew persuni taħt il-65 sena u li għandhom il-karta tal-identità speċjali valida maħruġa mill-Aġenzija Support. Persuni li qed isofru minn mart serju wkoll jistgħu jibbenefikaw. F'dan is-servizz tingħata għajnuna bħal xogħol ta' dar ħafif, xiri ta' affarijiet u għaddi ieħor. Jistgħu wkoll jitqabdu wkoll helpers tal-għażla tiegħek. Hawnhekk jingħata sussidju ta' 8 euro għal kull siegħa approvata mill-Bord tal-Home Help. L-anzjani li ma jistgħux jippreparaw ikla tagħhom hemm is-servizz bl-isem ta' Meals on Wheels. Min huwa eliġibbli għal dan is-servizz? Persuni li għandhom 60 sena jew aktar u persuni taħt is-60 sena li jkollhom il-karta tal-identità speċjali tal-Unjoni Ewropea. Kun naf li kull ikla issussidjata bil-prezz ta' €2.20. Dawn huma biss uħud mill-inizjattivi li jservu ta' garanzija għal min jiġi bżonnhom. Gvern Laburista li ħares lilek u lill-familjari tiegħek. Grazzi lilek Nowlin ta' dik l-informazzjoni li għaddejtilna għas-sostenni li jirċievu l-anzjani tagħna per mhux biss l-anzjani tagħna anke dawk il-persuni li għandhom karta tal-identità speċjali. Stajna naraw ukoll mill-2013 il hawn gvernijiet immexxija mill-Partit Laburista dejjem raw kif jagħtu sostenn u għajnuna lil dawk l-aktar fil-bżonn f'pajjiżna. Dik kienet edizzjoni oħra tal-programm Ribna. Nfakkarkom aħna l-appuntament tagħna jkun magħkom mit-tnejn sal-ġimgħa fis-7:15 ta' filgħaxija fejn flimkien inqattaw ftit minuti naddulkom informazzjoni dwar ġrajiet kurrenti b'doża politika imbagħad min-naħa tagħkom tkunu tistgħu tarblu u taslu għall-ġudizzju tagħkom. Nintaqgħu għall-programm ieħor Ribna mit-tnejn sal-ġimgħa fis-7:15 ta' filgħaxija qabel l-aħbarijiet. Grazzi.